Waqt il-programm TVAM, l-infermiera Amy Lomax, speċjalizzata fuq il-puplesiji, qalet li llum fl-Isptar Mater Dei hemm sala dedikata għall-puplesiji, b'tim speċjalizzat biex ifejjaq lil dawk li jsofru mill-puplesija. Spjegati li l-puplesiji hemm żewġ tipi. Dak meta jkollok għoqda ta' demm fil-moħħ jew kif inhi magħrufa aħjar blood clot, jew inkella jkollok nixxija ta' demm mill-moħħ wara li tinfaqa' arterja jew vina. Spjegati li meta pazjent iħoss sintomi għandu jiġri malaj l-emerġenza għax jekk le jista' jkun tard wisq. L-ewwel ħaġa dan jiġu f'daqqa, mhux ftit sejjer lura, jiġu f'daqqa waħda kont iżomm il-furketta f'daqqa waħda waqatlek, jiġifieri s-saħħa f'idek telqet f'daqqa waħda. F'daqqa waħda jiena u inti qed nitkellmu qed nitħattu u f'daqqa waħda tismani nitkellem mhux ċar jew inkella ma nagħmel sens jew inkella ħsejjes banal, jew inkella tibda tinduna li qed tgħid li jiena m'iniex nirreġistraw, m'iniex nifhem. It-tieni ċavetta u ngħidlek x'sa nagħmel biha, ma nkunx naf l-attitudni tiegħi tinbidel kompletament, imma tiġri f'daqqa waħda. F'daqqa waħda nkun mixja u ma nistax nimxi sew, nitlef is-saħħa minn naħa ta' saqajja. Ġeneralment tkun fuq naħa waħda. Saħqet li huwa inkwetanti li ħafna mill-pazjenti jħossu li ġralhom xi ħaġa mhux tas-soltu u ma jmorrux l-isptar. Il-pazjenti ma jiġux, Ġifieri di qed tgħidha li imbagħad meta jkun jiġu 4 ijiem wara. U x'ikun ġara wara 4 ijiem? Wara 4 ijiem l-istroke ikun stabbilixxa ruħu ġol moħħ il-ħsara li tkun għamlitha. Aħna l-lantana huwa li nirrivertjaw, li nneħħuh dak il-ħsara, li nċekknuha. Qalet li 80% tal-pazjenti tal-puplesiji ipejpu u għalhekk appellat biex wieħed jieqaf ipejjeb. Kawżi oħra huma l-pressjoni għolja. Kieku aħna waqfu s-sigaretti, 4 minn 5 jistgħu jevitaw li jkollhom puplesija. L-infermiera qalet li s-sala tal-puplesiji f'Mater Dei għandha infermiera bħala li jmorru id-dar tal-pazjenti biex jaċċertaw li l-fejqan ikun komplet. Appellat biex min iħoss xi sintomi iċempel 112 u jmur l-isptar b'ambulanza.